F'temp ta' 5 snin telqu minn pajjiżna 20,156 żagħżugħ u żagħżugħa. Dan saħħu l-Ministru Klaj Karwana fil-Parlament permezz ta' ċifri provduti mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Iżda l-Gvern qiegħed jgħid li din iċ-ċifra tinkludi anke persuni barranin jiġifieri li ġejjin mill-Unjoni Ewropea. U fl-istess waqt ftaħar il ġew lura jew aħjar dalu f'pajjiżna il fuq minn 54,000 żagħżugħ u żagħżugħa għalkemm naqas milli jgħid li anke dan l-ammont ikopri barranin il ġejjin mill-Unjoni Ewropea. Għalaqstant, it-tnejn wara nofsinhar, Net News staqsa l-Segretarju Parlamentari responsabbli miż-żgħażagħ Kit Azzoparditanti kemm verament telqu u ġew lura żgħażagħ Maltin b'Azzoparditanti bl-aktar mod ċar ma kellux idea ta' ċifri u n-numri. Tista' tgħidli kemm preċiż qed jitilqu Maltin għax f'dak l-ammont hemm Maltin u barranin qed jgħid anke l-Midja Laburista qed tgħid. Jiġifieri tista' tgħidli bi preċiż kemm telqu Maltin? Ħanajdlek, in-numri huma available għal kulħadd, din hija statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali Hemm involuti l-barranin fl-ammont dik li tal-istatistika. Minflok id-deputat Laburista u membru fil-Kabinett ta' Abel Anfex Fattak Partiġan jipprova jaħrab minn domanda li teħtieġ risposta u trasparenza. Fattwalment skorrett, grazzi. Ġifieri ma tistax tgħidli n-numri dik li qed nistaqsik. Huwa ċar iswed fuq l-abjad illi mill-2019 sal-2023 telqu minn Malta il fuq minn 20,000 żagħżugħ u żagħżugħa. Madankollu, is-Segretarju Parlamentari responsabbli miż-żgħażagħ m'għandux idea x'għamlu ż-żgħażagħ Maltin u ġejjin.